paċi magħkom ħbib tiegħi u nittama li tinsabu tajbin u f'saħħitkom. Niftakar darba fost l-oħrajn kien wieħed raġel li kellu tifel ta' 11 sena u dan kien bla saqaj, twilidlu bla saqaj. U allura kull fejn kien jieħdu fuq spallejh u darba fost l-oħrajn kien sejjer l-iskola bih u l-iskola kienet fuq għolja. U huwa u tila beda jileġ xi ftit għax it-tifel beda jitqal, beda jikber u beda jaħxin ukoll xi ftit. U f'daqqa u l-ħin kien wieħed raġel kif raħ, għallu ħabib, għallu x'pis għandek fuq spallejk, dak daru fuq u kważi ħatfu. Għallu dan mhux pis, għallu. U li ieħor wieġbu x'mhux pis, daqs kif qed totor taħt dak il-pis li għandek fuq spallejh. Għallu mela x'inhu dak? Għallu ħabib, għallu dan mhux pis, għallu dan it-tifel, għallu dak huwa ibni. Ekku ħbib tiegħi, dak ir-raġel sab is-saħħa biex ikun jista' jerfa' dak il-pis, dak is-salib għax kien iħobb ħafna lill-ibnu u kien jagħmel kollox għall-ibnu. L-imħabba ħbib tiegħi tagħmel id-differenza kollha fil-ħajja. Meta ħaġa tagħmilha bil-fors, allura tiġi pis u allura jkun hemm midwejja, jkun hemm luffa u jkun hemm midgergir. Imma meta tagħmilha bl-imħabba kollox jinbidel ħbib tiegħi. Darba fost l-oħrajn kien hemm wieħed raġel li kien dejjem igerger minħabba is-salib tiegħu li kien tqil. U darba fost l-oħrajn kellu ħolma li bidlitlu il-mod ta' kif jara l-affarijiet fil-ħajja, ta' kif jerfa il-pis tiegħu. U allura darba ħolom li kien qiegħed jerfa' s-salib tiegħu, kien qed ikkaxkar is-salib għax kien tqil, filwaqt li madwaru min-naħa l-oħra kien hemm in-nies bis-slaleb tagħhom imma kienu qegħdin jiġru. U dan qal f'qalbu dan mhux sewwa, in-nies qegħdin jiġru bis-slaleb tagħhom iħeffu u jien qiegħed inkaxkar għal nafx nagħmel x'għamel. Waqaf ħdej wieħed ma studaxxa, għallu ħabib, għallu qatali biċċa mis-salib, għallu daqshekk ġibu. U dak qatalu biċċa. Tajulu u ħfief veru. Imma ma kienx biżejjed, xorta waħda beda jħossu tqil u beda jara n-nies għaddejjem min-naħa l-oħra jiġru bis-slaleb tagħhom x'għamel. Raġa waqaf ieħor u qallu ħabib, aqtali ftit aktar mis-salib tiegħi mill-ġnub u minn fuq u minn taħt, qallu ġibu. U dan qatalu. U kif qatahomlu beda jiġri bis-salib tiegħu kważi beda jgħaddi lill-oħrajn. Imma x'ġara f'daqqa u l-ħin ġew fondoq kbir fuq naħħa fejn kienu huma bis-slaleb, in-nies kollha waqfu bis-slaleb tagħhom, imma n-naħa l-oħra kien hemm il-ġenna. U kulħadd beda jgħid imma kif se naqsmu. F'daqqa u l-ħin wieħed min-nies qabad is-salib tiegħu u tefgħu għan-naħa l-oħra u għamlu bħala bridge u seta' jgħaddi minn fuq għan-naħa l-oħra. In-nies l-oħrajn kollha għamlu l-istess. Twil kemm kien twil is-salib, xorta waħda irnexxielhom jgħaddu għan-naħa l-oħra u jaqsmu minn fuq u jaslu l-ġenna. Dan il-ħabib tagħna għamel hekk ukoll, imma kif tefa' is-salib baqa' nieżel għal isfel bih b'kollox. U kif kien qiegħed nieżel ġo dan il-fondo, f'daqqa waħda qam mill-ħolma. U ħa nifs kbir għax induna li kienet ħolma biss, però ħadd talima li s-salib il-pis tal-ħajja għandu jerfaw b'imħabba kbira. Imma din l-imħabba ma ġibix mix-xejn, din l-imħabba jagħtijielek il-mulej meta aħna immorru għandu propju dak li għalinna illum Ġesu f'dan il-Vanġelu tal-14 il-ħadd ta' matul is-sena. U stess għalinnejja għandi intom il-koll li tinsabu imħabtin u mtaqlin u jiena nserraħkom. Propju Ġesu mhux ineħħilna s-salib meta aħna mmorru għandu, imma huwa jagħtina l-qawwa u l-qawwa tal-imħabba biex inkunu nistgħu nerfaw dan is-salib u nerfawh bid-bissima mhux bid-gergir bħalma kienet jagħmel dan ir-raġel fil-ħolma li ħolom. Ħbib tiegħi, jekk nagħmlu dan, il-mulej jagħtina slim u ngħixu ħajja aktar ta' ferħ u serenità. Tislijiet mill-Konventana tal-Kabuċċini tar-Rabat Għawdex, paċi u ġid. Saħħiet u stay safe. Ciao ciao.